Kif intom tfal? Illum se naqralkom din l-istorja li ġib l-isem it-Tagħbija. Kien hemm żewġ bdiewa li kienu sejrin lejn is-suq mgħobbija b'bixkilla frott fuq darhom. Kemm tqila din il-bixkilla, beda jgegger wieħed minnhom. U iwa mhux dalwaqt naslu s-suq u mbagħad tkun tista' tniżżilha minn fuq darek, qallu sieħbu. Imma jien qrajt dari, aħjar li ma ġejt xejn. Inħoss palti sa tinqasam bl-uġigħ. Sieħbu ma qal xejn. Imma kompla fi triqtu u ftit wara beda jkanta u xejn ma kien jidher li qed jinkwieta bit-tagħbija li kellu fuq daru. Kienu qorbu sew lejn is-suq meta l-bidwi li matul it-triq ma waqafx igerger. Dar fuq sieħbu qallu: Isma' qed ngħid, dak kif indaqshekk wiċċek għad-dawl int? Mela l-bixkilla tiegħek mhux bħal tiegħi tqila? Possibbli ma qlajx darek bħali? Laqqas xejn, wieġbu dak. Dan kif? Għax qabel ma tlaqna jien poġġejt fil-wiċċ tal-bixkilla ftit weraq ta' pjanta u bihom it-toqol tal-bixkilla ma nħossux. Isma' xkull waħda. Allura ma tgħidlix. Kieku staqsejtni kont ngħidlek, wieġbu ieħor bid-daħka. Mela fettex jgħidli xi pjanta jgħid inta biex għada meta nerġgħu niġu s-suq niks il-wiċċ tal-bixkilla biha u ma nbagħtix bħalma bagħtejt illum. Alla trid tkun taf ngħidlek, qallu sieħbu. Dik il-pjanta jisimha sabar. Ħabib, is-sabar inaqqas ħafna mill-problemi u l-oġġeħ tal-ħajja. Imma mhux kulħadd lest li jieħu kollox bis-sabar u bit-bissima. Sieħbu ma qal xejn. L-għada ġar il-bixkilla lejn is-suq u fuq wiċċu kien hemm bissima għalkemm it-toqol tal-bixkilla kien qed jagħmel tiegħu. L-istorja hija adattata minn storja jisimha The Precious Grass ta' C. Schmidt. Nittama li għaġbitkom u sakemm nerġgħu niltaqgħu b'aktar stejjer, forsi fuq stil differenti, insemmilkom tfal. U nawguralkom li tkunu kuntenti.